natukom merħba lilkom li ġejtu hawn il-lejla u naqtu bana sabiex niċċelebraw flimkien dil-Ewkaristija. Il-qajtu l-istedina intom li jilkom iż-żewġin tul dawn l-aħħar 10 snin. Ħatkun okkażjoni biex fija b'mod partikolari terġgħu iġġeddu l-wediet li għamiltu dakinhar ta' żwieġ hawn f'riġlejn Marija. Għal uħud minnkom wediet li għadhom friski, għal oħrajn mhux daqstant, nazzarda ngħid ippruvati ftit aktar mill-esperjenza li toffri l-ħajja miż-żewġa. Qegħdin nagħmlu dan bħalma qed f'riġlejn Marija, maqula wkoll mal-festa li ħaniċċelebraw tal-Madonna ta' Pinu minn hawn ftit tal-jiem oħra. U jew inħallu il-ħarsa ta' Marija tkompli iżomma fuqna u fuqkom mod partikolari sabiex din l-esperjenza li tħaltu għalija u qegħdin tgħixu flimkien tkompli tigwidakom, tgħinkom u tissapportikom f'dak kollu li qatt tiltaqgħu miegħu. Jew għalhekk allura nagħtu bidu sabiex nilqgħu fostna lil l-Isqof Don Anton u flimkien niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija. Inqumu bil-wifqa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kemm xi ħaġa sabiħa li nġbarna flimkien f'dan is-santwarju min jaf kemm ġejtu hawn u kemm tiġu hawn biex nitolbu l-barka ta' Ġesu u ta' Marija fuq iż-żwieġ tagħkom, fuq il-familja tagħkom. U biex nitolbu lil Mulej ħalli jkompli jagħtikom l-għajnuna u l-qawwa u s-saħħa li għandkom bżonn. F'dak kollu li jiġi fl-istorja li hemm imħejja likom. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ejjew narfu li aħna mitinbejn li nisbaljaw kultant anke ma' xulxejn. Ekku nitlobkom hekk fiskitta qalbkom titolbu maħfra lil xulxejn fiskitta qalbkom hekk ta' forsi xi weġġa li ħloqtu lil xulxejn, forsi llum stess jew fil-ġranet li għaddew. Hekk fiskiet kull wieħed u kull waħda minnkom jitlob maħfra lil Alla għal weġġa li jagħmel lil partner lil mara jew lil raġel tiegħu. Fiskiet. Hekk dawk li mhumiex weħidhom nitlobkom taqbdu fejn xulxejn, qabdu fejn xulxejn dawk li mhumiex weħidhom. U flimkien nitolbu maħfra lill-Alla, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Wara li tlabtu maħfra lil xulxin u lil Alla, s-Alla se jdikom il-maħfra tiegħu. Iħenna likom Alla li jista' kollox, jaħfrilkom dnubietkom u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
u Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu l-festa tal-Om Qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu blajnuna tat-talb tagħha nintrefu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Aħna għandna t-teżor f'ġarar tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex maqtnin. Imħasbin, iżda m'għandniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna qatt li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu biex il-ħajja ta' Ġesu ukoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuq hemm miktub emmint u għalhekk tkellim. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lil-mulej Ġesu lilna wkoll għad iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien lilek nofri mulej sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Għajt nemmen imqari meta qed jiena mdejjaq ħafna. Jiena qed fin-niket tiegħi għarriequ kull bniedem. Lilek nofri mulej sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu. Iva, mulej, jien qaddejt tiegħek. Jien qaddejt tiegħek bejn il-qaddejja tiegħek. Int ħallejtli l-irbit tiegħi ngħidu flimkien lilek nofri mulej sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr, wisem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Lilek nofri mulej sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Fid-dija bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal la tagħmilx adulterju. Imma jiena ngħidilkom li kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu.
Jikkajnek il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub aqlaħħa barra warmija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija għalik okkażjoni ta' dnub aqtaħħa barra warmija l-bot minnek. Għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jmur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat lil martu ikollu jagħtiha l-kitba tad-divorzju. Imma jiena ngħidilkom li kull min jibgħat lil martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju. U min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħaddieħor jagħmel adulterju. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel nett ħaniċċaraw bil-ħaġa. Taħsbux li għażilna aħna l-Vanġilu don tal-jum fuq l-adulterju ta' ġifri qed naħsbu ħażin fikim, mhux hekk. Il-Vanġilu għażlitu l-Knisja dak li kien imiss. U xi ħadd roħu għallej nħallih jew nbidluh. Qedtu l dak inħallu dak, ma nbidluhx. Ġifri biex nkunu kabert, nkunu ċur. Iwa, l-ewwel nett mela dik kienet l-ewwel ħaġa, t-tieni ħaġa thank you li qegħdin hawn nofri għal kulħadd sakrifiċċju li ġejtu hawnhekk għall quddiesa dal-ħinijiet u speċjali minnu bit-tfal, imma kulħadd għax kulħadd għandu x-xogħol tiegħu u l-ħidma tiegħu u forsi jkun ftit ħin ta' mistrieħ bħalissa. Number 3. Hekk jien nixtieq li fi ftit ħin hekk nagħmlu ftit mument ta' skietek. Mhux se nagħmel kritika, mhux se nagħmel kritika. Mument ta' skiet nixtieq kemm min-naħa tirringrazzjaw flimkien lil Madonna li raqqet kemm ma' xulxejn. Jien nof li il-ħajja ta' kemm inbidlet minn ftit snin ilu law, jew ma nbidlitx. Inbidlet minn ftit snin ilu law, mhux hekk? Il-ħajja tagħna tinbidel. Hekk u nemmen li kien hemm affarijiet li huma sbieħ u li qed gawduhom u tieħdu gost bihom u hemm affarijiet oħra li qabel ma kinux hemm li qegħdin tinkwetaw bihom u qegħdin idejqukim u qegħdin jgħajjukim u qegħdin iġalukim tbogħtu. Nimmaġina li jekk qiegħda s-sitwazzjoni bejn wieħed u ieħor ta' kulħadd. Mhux hekk? Allura li nixtieq li nagħmlu jew li fis-skiet fi ftit ħin hekk fis-santuri fid-dor tal-om, fid-dor tal-Madonna, hekk nirringrazzjawha hekk bil-qalb tas-sagrament taż-żwieġ. U min-naħa l-oħra nitolbuha fuq id-diffikultajiet li għandna, aħna lek qegħdin hawn. Biex nirringrazzjawha għad-doni taż-żwieġ, jekk ikollna naqblu l-Vanġielu li għadna kif smajna b'mod pożittiv, l-iktar ħaġa li nistgħu nifhmu sabiħa illi l-imħabba fidila, l-imħabba li tibqa' għal dejjem, imħabba li tkabbar il-persuni, imħabba li tkabbarna fil-qalb. L-imħabba fidila, imħabba li tibqa' għal dejjem, commitment li tibqa' għal dejjem ma' persuna, ikabbarna ħafna fil-qalb, kemm umanament u kemm spiritwalment. Dejn forsi iktar milli intom jistgħu jgħiduha pereżempju l-parents tagħkom li għandhom esperjenza tagħha. Jifu xi ġifieri, imħabba li tibqa' fit-tow. Imħabba provota, imħabba illi kultant tikkonsisti wkoll f'konflitti, f'ġlied, tikkonsisti f'ajjat, tikkonsisti kultant fil-li ngħajru lil xulxejn, imma tikkonsisti wkoll fil-li naħfru lil xulxejn u nerġgħu nibdew. Tikkonsisti wkoll fil-li nieħdu paċenzja b'xulxejn u nħissu s-sapport ta' xulxejn. Tikkonsisti wkoll fil-li jien inkun nista' naqsam it-tbatija tiegħi ma' xi ħadd, mal-persuna li għandi ma' ġenbi, fih il-pożittiv u fih dak li hu ta' tbatija, dak li hu negattiv. Allura ħanieħdu mument hekk ta' silenzju, ħanagħmel talba hekk lill-Madonna, anzi lill-Alla permezz ta' Marija, fuq
Ir-rabta ta' żwieġ tagħkom u biex tgħinkom għall-futur tagħkom. Ta' hekk imbagħad ngħaddu għat-talba tal-fidili. U kif intom tiddejqewx taqbdu fidejn xulxejn, ta' minn mhux waħdu, minn waħdu ma jimpurtax jagħmilha bl-immaġinazzjoni. Imma qabdu ftit fidejn xulxejn, hekk forsi anki biċċa minnkom tkunu ilkom ma tagħmluha għax hekk bejn ix-xogħol, bejn it-tfal, bejn ħafna affarijiet. U ħanagħmlu talba flimkien lill-Madonna. Missier Qaddejs, inti li laqajtna flimkien, aħna ma konniex ippjanati, aħna qatt ma ħsibna li xi darba nistgħu niltaqgħu ma' xulxin u niżżewġu ma' xulxin. Missier Qaddejs, nirringrazzjawk li laqajtna flimkien. Nirringrazzjawk li laqajtna flimkien u ferraħtna bil-preżenza ta' xulxin. U nirringrazzjawk ukoll għal dawk il-mumenti li laqa' tagħna flimkien isservej biex nindunaw bil-limiti tagħna, nindunaw bid-diffikultà tagħna li nkunu ġenerużi, bid-diffikultà tagħna li naħfru, bid-diffikultà tagħna kemm kultant nieħdu għalina, bid-diffikultà tagħna kemm kultant ikollna nervi u forsi ma nkunux kapaċi nikkontrollawhom, bid-diffikultà tagħna kemm kultant insibuha bitqila biex nieħdu paċenzja tassew b'xulxejn bil-karattru ta' xulxejn, biex naċċettaw tassew il-kwalitajiet, id-differenzi ta' bejnietna, kemm f'dawk li huma affarijiet żgħar kif ukoll f'dawk li huma affarijiet kbar. Nirringrazzjawk ta' dan kollu għaliex għax dan kollu iservej biex aħna nikbru, biex aħna nwessew qalbna, biex aħna nkabru qalbna. Imma inti taf li dan wieħedna maħniex kapaċi nagħmluh, għandna bżonn tal-għajnuna tiegħek, għandna bżonn tal-preżenza tiegħek. U għalhekk iżżewwiġna aħna bis-sagrament biex inti ma tħallina qatt. Għalhekk nitolbok il-lejla biex verament tgħinna fil-futur tagħna, għejna fil-biżgħat tagħna, il-biżgħat fir-relazzjoni tagħna. Kultant forsi nibżgħu illi ma nkunux biżżejjed fidili lejn xulxejn. Kultant forsi nibżgħu illi ma nkunux kapaċi nissapportu, ma nkunux kapaċi nifilħu għad-differenzi ta' bejnietna. Kultant forsi nibżgħu illi persuni oħrajn minn barra jistgħu jidħlu bejnietna jew fixkluna. Nitolbuk mulej biex il-grazzja tas-sagrament li inti tajtna snin ilu terġa' tiġġedded fina. Għatina biex il-ferħ verament ħassejna f'dik il-ġurnata tat-tieġ u fil-jiem ta' qabel nerġgħu nġedduhom il-lejla f'riġlejk. Marija, omna ta' Pinu, aħna min jaf kemm niġu hawn nitolbuk il-bżonnijiet tagħna, x-xewqat tagħna. Min jaf kemm niġu hawn matul is-sena biex inselmulek għax nemmnu ħafna fejk. Itfa' il-ħarsa tiegħek fuq ir-relazzjoni tagħna, fuq il-familja tagħna. Żommna taħt għajnejk, żommna fil-qalb tiegħek. Ippoġġulek f'qalbek mod speċjali dawk minna li għandhom it-tfal tagħna. Inpoġġulek ukoll f'qalbek ix-xewqat tagħna. Ix-xewqat tagħna għall-futur, ix-xewqat tagħna għalina, għal xulxejn u għal uliedna. Marija, omna ta' Pinu, sultana tal-familja, nitolbuk ħsiebna, nitolbuk għejna biex ma nħalluk qatt, għejna biex id-diffikultajiet ta' ħajjitna naffrontawhom mhux weħidna, qatt weħidna, imma blajnuna ta' ibnek u wkoll bis-sapport u bl-interċessjoni tiegħek. Ħanamlu mument ta' skiet, kulħadd ikompli talba żgħira f'qalbu lill-Madonna, talba għal xulxejn, nagħmlu talba għal xulxejn, kif intom bidejkom f'idejn xulxejn, mument ta' skiet. Talba biex tikbru fl-imħabba ta' xulxejn, u mbagħad inkomplu. Nagħmlu ftit sekondi fis-skiet. Ta' tibżewx tħossu hekk l-idejn tagħkom f'xulxejn, l-idejn li jfissru is-sapport, li jfissru ir-rabta ta' bejnietkom, l-idejn li kultant ifissru anki l-aggressività li tgħaddi, ir-rabja li tgħaddi bejnietkom. Imma dawn l-idejn illi fl-aħħar mill-aħħar laqgħuhom flimkien il-mulej fis-sagrament ta' żwieġ fis-skiet.
Issa fisimna kollha kemm aħna xi koppji se jagħmlu t-talbiet. It-talbiet ngħidulhom aħna t-talbiet ta' dawk li jemmnu, it-talbiet tal-fidili. Ejjew inħossu li dawn it-talbiet mhumiex ta' dawn li se jgħiduhom biss imma tagħna l-koll. U għalhekk aħna wara kull talba ngħidu flimkien ismana nitolbuk mulej, dawn huma t-talbiet tal-koppji talbiet tagħkom miż-żewġejn mod partikolari fl-ewwel snin ta' żwieġ tagħkom. Nirringrazzjawk mulej għar-relazzjoni tagħna. Saħħaħ fina x-xewqa li nibqgħu nħobbu u nirrispettaw lil xulxin fir-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, tul ħajjitna kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għenna mulej biex it-taħbit u l-ġiri tal-ħajja ta' kuljum ma jinsnewniex l-iktar affarijiet importanti, ninfittxu li nżommu lilek fiċ-ċentru ta' ħajjitna u li nikbru fl-imħabba lejn xulxin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħeġġeġ mulej fi qlubna x-xewqa li nsiru nafuk u nixbħuk iktar. Għenna nirrealizzaw li fil-kelma tiegħek u fl-Ewkaristija hemm miġbur l-essenzjal biex aħna nikbru fl-imħabba u flotja lejn xulxin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ġeddet mulej kuljum fi qlubna l-ferħ u l-imħabba li kellna fil-bidu tar-relazzjoni tagħna. Għatina l-grazzja li fid-diffikultajiet ma nitkissrux, imma nintrabtu aktar miegħek u bejnietna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Idħol mulej fil-familji tagħna u ibdel id-differenzi f'aċċettazzjoni, il-konflitti f'maħfra, l-egoizmu f'sens ta' għotja u qadi. Fawwar mulej il-familji tagħna b'imħabtek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inresqu quddiemek mulej ix-xewqat u l-pjanijiet tagħna għall-futur. Għenna narfu x'tixtieq inti. Għenna nilqgħu dak li ma jiddependix minna biċ-ċertezza li jiġri x'jiġri inse tkun hemm dejjem magħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inroddulek ħajr missier qaddis għad-doni tiegħek. Inti ma tħallinix qatt weħidna minkejja li kultant inħossu lejja, inħossu idbatija ta' din is-sejħa li inti qed tagħmlilna. Però mimlin bil-fiduċja fik aħna nintelqu fidejk bl-interċessjoni ta' Ommok Marija. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kieġobkom u bil-wieqfa sakemm jittellew l-offerti fuq l-artal. Fit-tjubitek tajtna dal-ħobs li qed nafulek frott tal-art u xerrina l-mussir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla l-dejjem, imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qed nafulek frott tad-didja u x-xogħol. Imbirek Alla
għalhekk nixtieq li mal-ħobs u l-imbejt aħna ngħidu l-offertorju don għax nofru l-ħobs u l-imbejt. Imma l-ikbar offertorju tagħkom hu is-sakrifiċċji li intom tagħmlu għal xulxejn, l-imħabba li intom tagħtu lil xulxejn, id-tbatija li tbatu għal xulxejn. Allura dawk place impoġġuhom hawnhekk mal-ħobs u l-imbejt u nofruhom lill-Alla. Dan huwa att ta' mħabba kbira li intom qegħdin tagħmlu lil xulxin u lill-Alla f'dan il-mument. Ta' ma ninsewx għad kbir ta' mħabba li qed tagħmlu lil xulxin u l-imħabba u lill-Alla. Fl-offertorju dejjem ftakru jekk li intom tistgħu toffru mal-ħobs u l-imbejt l-imħabba tagħkom u s-sakrifiċċji tagħkom. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox, jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ferħanin fil-festa ta' ibnek nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi lina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk waqt li qed nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqadsa Marija. Bil-qalb la teba' ilha qed il-verb tiegħek u sħoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni tatli d-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla lina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli hija magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispiritu Santu u hekk saret ix-xbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba tahom tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Li se jiġri u li l-offerti se jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. U dejn tiġri bejnietkim, din il-ħaġa tiġri bejnietkim. L-imħabba ta' bejnietkim imħabba fizika, mħabba tal-ġisim u kiel. U kif Ġesu sejdilna ħudu kulu danu ġismi, intom hekk tgħidu lil xulxejn, ħu kul don ġismi, ħu ixrub don demmi, tutu ġisimkim għal xulxejn u tutu demkim għal xulxejn. U minn don killu joħroġ, mhux biss joħorġu tfal, il-ħajja, imma wkiel tutu l-ħajja lil xulxejn. Aħna kieku ma jkunx hemm persuna oħra li tħibna, li tbuti għalina, li tgħidilna ħo kul don ġismi, ħo jxrub don demmi, kieku l-ħajja tagħna tkun ħafna iktar ridotta. Kiena nħib inqabbil ħafna dok li tagħmlu intom anke fl-intimità tagħkom, fl-intimità sesswali tagħkom ma' dan il-mument. Jaqblu ħafna ma' xulxejn. Ġesu qiegħed jgħidilna ħo kul don ġismi, ħo jxrub don demmi, u intom don tgħiduh fl-imħabba ta' bejnietkom ta' vieru. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik laħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra ċoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-Raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnik. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bl-istess mod kif Ġesu ifaħħar lill-missier, għadna kif faħħarnih lill-missier permezz tal-mewt tiegħu tal-għotja tiegħu, bl-istess mod intom tfaħħruh il-missier meta tħibbu lil xulxejn, meta tgħixu s-sejħa tagħkom, is-sejħa ta' miż-żewġejn. Issa nduru lejh hekk u nitolbuh it-talba tal-aħwa, talba tal-għaqda. Jekk kien hemm xi diffikultà, xi firda dol l-aħħar bejnietkom, xi problema, il-missierna għandha ħafna healing effect. Il-missierna verament tista' tfejjeq ħafna mhux speċjali relationship għax hija t-talba tal-aħwa. Jekk nitolbuha fuqkom biex il-mulejja tikum fejqan fir-relazzjoni tagħkom. Nitolbu flimkien, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-tiċrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ħanitolbu t-talba l-paċi. Kif kienna qed ngħidu l-missierna tgħinna biex nirrestawraw infejqu relationships. Issa it-talba tal-paċi tgħinna u tippreparuna għal ġest li mbagħad nagħmlu l-paċi miegħek, nagħtu l-paċi li xulxin imbagħad. Mela ħanitolbu t-talba l-paċi. Mulej Ġesu li jett l-apposti tiegħek inħallilkom isliem il-paċi, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li intrid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ma nafx qaċħabat ma' moħħkom illej l-ewwel tip ta' relationship li kellna fil-ħajja meta nibdew neżistu relationship permezz tal-ikel. Dik l-ewwel relationship li jkun hemm bejn l-om u t-tarbija fil-ġewf, l-ikel. Dik l-ewwel relationship. Allura l-ikel għandu connotations li wasluna ħafna lura fil-ħajja tagħna primittiv immens.
għalhekk niklu flimkien, għalhekk li kienu simboliku ħafna. Għax jaqla mill-qiegħ l-istorja tagħna, l-passat tagħna. U Ġesu weġbu jħalli lilu nnifsu fl-ikel, fl-iktar mod ta' relationship primittiv li qatt jeżisti, li jista' jeżisti. U iktar primittiv mill-istess sexual intimacy relationship bl-ikel, iktar primittiva minna. Allura meta Ġesu jiġi fina aħna nkunu ħaġa waħda miegħu, u jekk it-tnejn tkunu ħaġa waħda miegħu tkunu kien ħaġa waħda bejnietkom, anke jekk kellna differenzi u diffikultajiet bejnietna ta'.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna u niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqadsa Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Kelma tal-aħħar qabel ma ntemmu dil-Ewkaristija l-ewwel nett xtaqt nirringrazzja anke f'isimkom lill-Isqof Anton, lil Father Daniel u lil Father Jerry tal-li ta' il-possibilità ta' ċelebrazzjoni. Ringrazzja wkoll l-Antonella u Mezzju li ħadu ħsieb janimaw. U nirringrazzja lilkom għax ċelebrazzjoni ssir jekk ikun hemm il-komunità, jekk ikun hemm il-grupp. Minn żmien għal ieħor aħna nibqgħu ninfurmawkom b'okkażjonijiet li tieħu ħsieb torganizza djoċesi. Jien nibatilkom l-emails, ma nafxux bl-emails nilqukom. Ibqgħu miftuħa u mbagħad għażlu intom tattendu x'jew le. Sakemm jrid il-ġimgħa tieħra nibatilkom l-aħħar email għal din is-sena pastorali, l-aħħar inizjattiva jkun hemm ħassir f'kollaborazzjoni mal-Institute for Pastoral Ministry u kors li l-Isqof Anton ħajjagħmel fl-ewwel ġimagħtejn ta' Lulju fuq ir-relazzjonijiet tal-familja. Mhux tant bħala Isqof ħajjagħmlu, naħseb uħud minnkom jafu li bħala preparazzjoni għandu l-psikoloġija u family therapy, ġifieri iktar milli bħala Isqof qed jagħmilha f'dik il-kamp. Jien batilkom bataraw intom. Grazzi ħafna dejjem. Sa nistidnukom titilgħu ħdejn il-Madonna, ħda l-kappella tal-Madonna biex nagħlqu bit-talba tal-affidament tal-koppji u familji f'Riġlejn Marija. Tilgħu hawnhekk mill-ġnub intom u tilejn ħajtukom it-talba li ħanejtu flimkien ħajtukom ukoll kuruna tar-Rużarju iktar mill-simbolu biex toħduha magħkom id-dar. It-talb ir-Rużarju forsi l-iktar talba sempliċi. Kultant ngħidu kważi traqqadna x'veru, iktar milli traqqadna tikkalmana lura tgħin fir-relazzjonijiet żgħu. Tajb minna nistgħu nitenew, intom u tenejn nitukom it-talba u l-kuruna ngħidu t-talba u nikkonkludu. Nibdew it-talba flimkien, nistgħu naqrawha ma' xulxejn hawnhekk quddiem il-Madonna, hija t-talba tal-affidament tal-familja lill-Madonna ta' Pino. Ngħidu ma' xulxejn. Imqadsa Verġni Marija, Sultana tal-Familja, ġejna llum f'dan is-santwarju tiegħek ta' Pino biex inpoġġu l-familja tagħna taħt il-ħarsa materna tiegħek. Om tal-ħajja u tempju tal-Ispirtu Sant, dufek li bentalla sal-idem bħal. Għamel minn il-familja tagħna santwarju ħaj fejn l-imħabba tiġi meħjuma ħarsa l-familja. Mara ta' skiet minn din id-dar tiegħek
twassal l-istedina tiegħek lil kull familja sabiex tinġabar tisma' l-neħlib ejna narfu nossu ħankunu Omu għallima tal-ħajja, rridu li Kristu jkun iċ-ċentru tal-familja tagħna sabiex fiha jiklu s-sentimenti ta' mħabba u maħba, taħnina u tjubija, taħlewwa u sabra, u hekk is-slim ta' Kristu jammar fina. Sieħba tal-feddej imxejt it-triq tas-salim, imxi magħna llum u dejjem, biex meta nħabtu wiċċna mat-tentazzjoni, mal-martu mad-batija, u ħsibijietna jiddalmu, int tkun il-gwida li twassalna għand Kristu, it-triq il-verità u l-ħajja. O Madonna tapina, fil-mixja lejn is-sema u pajjiżna, żomm ħarstek fuqna sabiex nikbru fl-imħabba lejn Alla u lejn xulxin u lejn ħotna. Ħankunu x-xhieda ta' Kristu, Salvatur tagħna Alla. Naraw dik is-sentenza li hemm isfel fuq l-aħmar. Madonna tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Slima lik Marija, bil-grazzja minn Dija l-Mulejmija, imberkenti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minn Dija l-Mulejmija, imberkenti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minn Dija l-Mulejmija, imberkenti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missien, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Grazzi ħafna li ġejtu il-lejl it-tajjeb il-kulħadd, ta' thank you mill-qalb, ta' il-mulej iberikki, u speċjalizzar li għaw iduru, ta' God bless you all.